Gvern Laburista se jibaddej b'inċentiv li se jwaslu għal kwalità ta' ħajja aħjar. Waqt li kienet jindirizza attività politika fis-Siġġiewi, il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat għalli l-politika tal-gvern hija biex il-ġid ikompli jasal għand kulħadd. Hawnhekk ħabbar miżura li se titressaq fil-budget li jmiss li se tkun indirizzata direttament lejn il-persuni b'disabilità. Ħanerġgħu nżidu l-allowance għal persuni b'disabilità li ma jistgħux. Li ma jistgħux joħorġu jaħdmu u fejn irridu naslu. Aħna rridu naslu li jekk persuna b'disabilità ġenwinament ma tistax toħroġ taħdem l-allowance li tieħu trid tkun tal-inqas daqs il-paga minima. Għax dak jfisser li verament inkunu qegħdin nirrispettaw lill-persuni b'disabilità. Din iż-żieda issegwi liġi li gvern nazzjonalista kien ħalla fuq l-ixkaffa iżda gvern Laburista infurza. Liġi li bija kumpanija irid ikollha percentaġġ ta' ħaddiema li jkunu persuni b'disabilità u jekk le, dik il-kumpanija trid tħallas multa li tmur fond immirat biex iħarreġ lill-istess persuni b'disabilità. Quddiem sala mimlija li laqgħetu beħġara, il-Prim Ministru Muscat qal li grazzi għal din il-liġi, illum il-ġurnata f'pajjiżna hawn l-ikbar ammont ta' persuni b'disabilità jaħdmu. Xi ħaġa li turi kemm pajjiżna huwa simbolu ta' kuraġġ għall-inklussività, pajjiżi oħra jimxu fuq l-eżempju tagħna. Fis-Siġġiewi, il-Prim Ministru Muscat tkellem ukoll fuq ir-raba sejħa li ħarġet tal-Bonds 62 Plus. Sejħa li rat rispons mill-aqwa u li jiexet is-sentiment tal-anzjani lejn il-gvern tagħhom. Il-pensjonanti tagħna wieħed wieħed ix-xjuħ tagħna, in-nisa u l-irġiel tagħna, 10,000 kull wieħed kif il-gvern qalilhom isma' ħantukom naqra iktar imax, bejniethom ġabru 100 miljun u qalu lill-gvern irridu nselfuk 100 miljun għax għandna fiduċja fik. Il-mexxej Laburista qal li dan juri kemm hawn niżbila għalfejn jidħlu l-flus, fil-waqt li l-anzjani li benefikaw minn dawn il-bond se jkunu qed jirċievu 125 euro fis-sena. Flus li jmorru lil hinn miż-żieda li diġà esperjenzaw fil-pensjoni tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.